17 il-vettura ġdida naqdu mal-flotta tal-Forzi Armati ta' Malta, dan f'investiment rekord ta' fondi lokali li ammonta għal 650,000 euro. Din hija l-ewwel darba li nġiebu f'pajjiżna daqshekk vetturi fl-istess ħin u fi żmien qasir. Il-Kurunell Pier Vassallo mid-Dipartiment tal-Loġistika tal-Forzi Armati ta' Malta fisser kif b'dan l-investiment ippruvaw jilħqu l-isferi kollha tal-Armata fl-operazzjonijiet mill-art. Tliet tipi ta' modelli li jippruvaw jilħqu il-klassifikazzjonijiet kollha għandna trakkijiet li jintużaw biex iġorru mal-10-13 ruħ. Għandna il-medium size personnel carriers li huma l-VM li iġorru bejn 8 u 10 min-nies li nużawhom l-iktar għal sections, ġifieri kull platun ikun fiha 3 sections. U nużaw ukoll xrajna wkoll il-Land Rovers. Dan mhuwiex investiment iżolat. Fl-aħħar xhur l-Armata ta' Malta rat investiment ta' €1.5 miljun f'uniformijiet ġodda, bulletproof vests u mezzi ġodda ta' komunikazzjoni bħal radios digitali fost oħrajn. Il-Ministru Carmelo Abela stqar li dan l-investiment kollu huwa parti mill-istrateġija tal-Gvern li jimmodernizza l-Forzi Armati ta' Malta, anke fid-dawl ta' avvenimenti bħal Valletta Summit u ċogem. Avvenimenti li matulhom pajjiżna se jkun qed jara ammont kbir ta' delegazzjonijiet b'mexxejja minn madwar id-dinja. Il-Ministru Abela saħaq ukoll li b'dan l-investiment l-Armata se tkun tista' tlaħħaq mad-doveri tagħha aħjar.